L-istatistika dwar l-impjiegi pubblikata nhar l-erba tfisser ukoll li Malta qabżet sew il-miri li kellha tilħaq sas-sena 2020. Kienet l-amministrazzjoni preċedenti li kienet wiegħdet il-Kummissjoni Ewropea li sal-2020 Malta kellu jkollha rat ta' impjiegi ta' 62.9%. Illum, sitt snin qabel, din il-mira mhux tal-liġiet mill-ħuqa imma tal-liġiet maqbuża sew. Fil-fatt bejn Lulju u Settembru 2014, ir-rata ta' impjiegi f'Malta laħqet il-livell rekord ta' 63.5%. Mentri bejn Lulju u Settembru 2013 kien hawn 178,000 persuna taħdem, fl-istess żmien tal-2014 kien hawn kważi 184,400. Din iż-żieda ta' kważi ta' aktar minn 6,400 persuna fi 12-il xahar hija l-ogħla żieda fl-impjiegi li qatt ġiet irreġistrata f'pajjiżna. Fis-sqarrija l-Gvern qal li biex wieħed jifhem kemm hija kbira din iż-żieda, biżejjed wieħed jikkunsidra li fl-aħħar kwart tal-amministrazzjoni preċedenti, iż-żieda fin-numru ta' nies jaħdmu kienet ta' 2900 biss, anqas min-nofs ta' dik irreġistrata issa. Il-Gvern spjega wkoll li l-istqarrija tal-NSO tindika wkoll li mqabbel mas-sena ta' qabel il-paki f'pajjiżna qollew b'2.3%. Dan fi żmien meta l-inflazzjoni kienet 0.3% biss. Dan ifisser titjib ta' 2% fil-porter tal-kwist tal-ħaddiema Maltin u Awċin. B'kuntrast bl-aħħar sena taħt l-amministrazzjoni preċedenti, il-paga medja kienet qulliet b'1.9% biss u l-inflazzjoni kienet 2.4%. F'termini aktar sempliċi, dan ifisser li mentri taħt il-Gvern preċedenti l-ħaddim medju kien mart 80 euro minn taħt, illum il-ħaddim medju mar aħjar bi 315 euro.